taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn l-oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Ara kozda, dema ħares lejja u għat ma jgħidli xejn. Isma' sieħbi, tiġ naqralek storja. Il-kejk. Tista' tgħid li Emma u Arturo kienu jaqblu f'kollox, fuq liema li sbaħ ktieb li sbaħ film x'għandhom bdiet jagħmlu fit-tmiem il-ġimgħa, kollox. Imma kien hemm ħaġa li kienu jaqblu fuqha aktar minn affarijiet oħra. L-itjeb deżerta fid-dinja kollha kienet il-kejk taċ-ċikkulata li kien jaf jagħmel Mawrizzjo, il-kok tal-palazz. Kejk taċ-ċikkulata b'ħafna karamella fin-nofs u miksi kollu ċikkulata radba b'ħafna biċċiet ta' aktar ċikkulata mferxin fil-wiċċ. Il-ħasra kienet li Mawrizzjo ma kienx isajjar dan il-kejk ta' spiss, imma f'xi okkażjoni speċjali biss. Darba fost l-oħrajn, Emma saret taf li fil-palazz kien ser isir festin għal xi nies importanti. Iżda kien festin li hi ma setax tattendi, Emma xejn ma nkwetat għax dawn l-okkażjonijiet fejn ikollok tilbes pulit u ġġib ruħha bl-iktar mod perfett possibbli, xejn ma kienu jogħġbuha. Inkwetat biss x'ħin saret taf li bħala deżerta Mawrizzjo kien se jagħmel il-kejk taċ-ċikkulata. Imħażba marret fil-kamra tagħha biex tgħid kollox lil Arturo. Mhux sew ħej, il-kejk favorit tagħna u ma jmissniex biċċa, għalli Arturo mbaqbaq. Veru qablet miegħu Emma, tridx nilbsu ta' xi ħadd importanti u mmorru l-ikla xorta waħda. Komplet tgħidlu wara li ħasbitha ftit. U kif tista' lili kelb tlibbisni ta' xi mexxej jew xi prinċep ħabib tar-re u r-reġina. Naħseb jindunaw mill-ewwel bis-sigriet tagħna x'kull waħda, weġib Arturo. Veru, kellha bil-fors taqbel miegħu Emma. Jien kieku għandi pjan ieħor għal Arturo, ħanejdlek x'nagħmlu. Il-kejk Mawrizzjo dejjem frisk jagħmlu u jkun lest ftit qabel jibda l-festin. Kif naraw li l-kejk lest, jien nibda ngħajjatlu mill-bitħa ta' ma' ġenb il-kċina u inti tidħol inkiss iħudu. X'taħseb? Jien naħseb li jien veru kelb intelligenti, qaltlu Emma, hekk kif qabditlu wiċċu b'idejha t-tnejn u bdiet fisset fih. Arturo kien jieħu wisq gost meta Emma tibda tfiżżu hekk u ma setax jieqaf iferfer dembu u jbuss lil Emma bil-ferħ u l-eċitament. Dakinhar tal-festin, Emma u Arturo għadu attenti għal dak li kien qiegħed jiġri u hekk kif kienu ċerti li l-kejk kien lest, Arturo ħareġ fil-bitħa u bleħen qisu tar-reġina beda jgħajjad. Mawrizzjo, Mawrizzjo, isma' waħda jekk jogħġbok. Mawrizzjo telaq kollox minn idejh u ħareġ jaġġel fil-bitħa. Dan ftit iħares lemmu l-hawn, iżda ħlif lil Arturo rieqed fuq siġġu ma rax. Ħakk tnejn rasu u reġa' daħal ġewwa biex jibda jipprepara l-ħaxix u l-laħam qabel ma jkompli jsir iktar ħin. Sar lil ħin, arani sejra d-dar.